F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. L-aħħar darba li qed niltaqgħu Kayne. Ekku. Għaddiet sena, iltqajna disa darbiet, ovvjament dejjem nitkellmu dwar ir-rwol tagħkom bħala fondazzjoni li tqajjem ħafna kuxjenza ngħidu kollox, Iva, nsellimlek Steph, l-ewwel ħaġa nixtieq nirringrazzjak tal-opportunità li tajt lill-Fondazzjoni. L-ewwel sena kienet din. Iva, kienet sena li tagħtik esperjenza wkoll u li lna tagħtina dak iċ-ċans biex narfu lin-nies hemm barra rigward ħaġa responsabilità, l-importanza tar-responsabilità fil-logħob tal-azzard u t-tieni ħaġa li narfu lin-nies hemm barra li teżisti fondazzjoni lokali li tipprovdi support għal min ikun għaddej mill-vizzju tal-logħob tal-azzard. Inti qatli li tal-aħħar sar xi riċerka. Iva. Ir-riċerka tellat mill-ESPAD. ESPAD. L-ESPAD huwa studju Ewropew li jevalwa janalizza l-imġiba tal-adolexxenti fuq bażi Ewropea, ġifieri mhux fuq pajjiżna biss, imma fuq numru ta' pajjiżi fl-Unjoni Ewropea. U din l-imġiba jirrelata ma' ċertu attivitajiet bħat tipjib, il-konsum tal-alkohol, il-tipjib tal-kannabis, il-gambling, il-logħob tal-azzard, il-logħob diġitali, logħob virtwali, console gaming. U dan huwa ġifieri speċi ta' stħarriġ li jiġu isir kull 5 snin. Kull 5 snin. U da sar is-sena l-oħra. Iva, l-aħħar sena li sar huwa s-sena li għaddiet 2024 u xi ħaġa interessanti ħafna fejn jinvolvi l-logħob tal-azzard u l-logħob virtwali ħareġ li l-attività qiegħda tiġi attwata bi predominanza fost il-żgħażagħ ta' bejn 15 u 16 sena, ġifieri l-attività żdiedet kemm fil-logħob tal-azzard u l-logħob virtwali u xi ħaġa interessanti wkoll li l-attività żdiedet speċjalment fost is-sess femminili, fost it-tfajliet. Fejn qabel konna nqisu l-console gaming nitfgħu taħt il-kappa tas-subien, illum il-ġurnata ma nistgħux nagħmluha. Hemm distinzjoni bejn il-logħob virtwali li attwalment ma fih xejn ħażin għax inti tista' toqgħod tilgħab u timmaġinak li inti avatar, whatever. U l-logħob tal-azzard hemmhekk jidħol l-inkwiet, jiġifieri f'din l-age group tal-cohort qed issemmi li qegħdin imissu ħafna wkoll anke mal-gambling qed nifhmek sew. Ekku, ara, l-ewwel ħaġa li tajjeb li nagħmlu li noħolqu differenza, ġifieri inti llum il-ġurnata għandek il-gambling, logħob tal-azzard li jsir f'każinos, kwinet tal-logħob, swali tat-tombla, imma mbagħad għandek l-iGaming. L-iGaming huwa l-online casino biex niftehmu, jiġifieri dawk l-operaturi tal-logħob kollha liċenzjati hawn Malta li qegħdin jipprovdu il-B2C ngħidulu, business to customer, fejn inti għandek website li tipprovdi l-logħob u għandek klijenti ġukaturi li qegħdin jilagħbuha. Barra minn hekk li tajjeb li noħolqu differenza xi kultant inħawdu t-termini. Meta ngħidu li vis-à-vis il-virtual gaming, il-console gaming, logħob virtwali, logħob diġitali li ma jinvolvi l-ebda riskju nkunu daqsxejn qegħdin inqarqu bejna nfusna għaliex illum il-logħob tal-azzard qiegħed jinfiltra wkoll bil-mod il-mod anke fil-logħob virtwali. Fejn qabel konna nqisuh bħala logħob sigur, illum rridu nqogħdu b'seba' għajnejn ukoll. Ħansemmi eżempju. Il-loot boxes, pereżempju. Loot boxes. Jiġifieri inti qed tilgħab logħba partikolari sportiva, trid issaħħaħ it-tim tiegħek, allura tonfoq dawk il-€50 bit-tama li dik il-karta toħroġ tagħtik plejer li ħajkun popolari, normali. Għalkemm isek inti m'intix konxjament qed tiggambelja, m'intix konxjament qed tilgħab il-logħob tal-azzard, però xorta qed titfa' flus. Ekku, għaliex inti dik il-€50 tista' tik dak
il-plejer rinomat li inti tixtieq tista' ma tagħtik xejn. Ġifier barra dawk il-50 euro tonfoq 100 euro. Irridu noqogħdu attenti wkoll li jeżistu third party websites ukoll fejn inti tkun qed tilgħab logħba ta' fantażija, tkun tixtieq ċertu armatura li jgħidula skin, inti l-armatura tixtriha, tkun tiegħek, imma mbagħad tista' tbieħha, you can gamble it on a third party website. Jiġifieri il-kunċett kif qed tajjeb ħafna inti tal-logħob tal-azzard xi kultant ma jkunx direttament impost fil-logħba ma jkun impost indirettament. Allura dejjem ngħid noqogħdu attenti, speċjalment il-ġenituri, għal peggy number li huwa l-età li tkun ittimbrata l-logħba biha, ma nixxux logħbiet li jkunu ta' 18-il sena l fuq għal tfal li jkunu minorenni taħt il-15-il sena, noqogħdu attenti mhux ma nibbażawx il-xiri tagħna fuq il-popolarità tal-logħba jew inkella fuq ix-xewqa tat-tfal tagħna. U dan l-istħarriġ li qed nitkellmu dwaru, barra dawn isom il-logħob tal-azzard indirett jidher ukoll li qegħdin jigambeljaw fin-norma. Iva. Imma allura kif qed ikollhom aċċess jekk aħna suppost dawn huma bl-aċċess u b'legal? Sewa. Inti biex tidħol tilgħab f'każino irid ikollok 25 sena l fuq. Mhux hekk u bl-ID card u tal-affarijiet. Online irid ikollok 18-il sena. Jidher li f'ċertu websites partikolari dak li nsejħulu l-KYC, Know Your Customer, ma jkunx qed isir skont il-liċenzja. Allura ikun hemm każijiet remoti kemm huma remoti imma xorta jeżistu li forsi jkun hemm ċertu operaturi li ma jimxux mal-liċenzja, ma jagħmlux il-KYCs tagħhom u iva ikun hemm infiltrazzjoni minn forsi profili li ma jkunux up to date u jkunu iż-żgħażagħ li qegħdin jilagħbu. Ma rridux ninsew ukoll li il-logħob tal-azzard jista' jsir mhux biss f'każino, skwinet tat-tombla, f'kunet tal-logħob swali tat-tombla, imma jistgħu jsiru wkoll f'appartamenti jew inkella f'laqgħat bejn il-ħbieb. Allura hemmhekk importanti ħafna li s-soċjetà taraf. Hemm fine line. Għaliex hemm mod naħseb li inti fejn naf jien aħna niftakar meta konna tfal ħansemmi forsi ċuċata ta' konna nilagħbu l-Monopoli. U ovvjament dik ukoll kienet bil-flus, tajli ma mhux flus ta' veru, però meta toqgħod taħseb indirettament kienet ukoll isak qed ittik sens ta' għax vera kif qegħdin. Forsi issa avvanzaw ħafna iktar l-affarijiet, però għal dak iż-żmien jekk kieku nagħmlu comparison anke dak iż-żmien allura aħna konna qegħdin nitrawmu ħażin ħajja tajli. Forsi llum il-ġurnata l-lenti fuq ċertu attivitajiet hija ikbar milli kif. Allura forsi ma jfissirx li kull min imisma' dal-affarijiet. Steph jitrawmu fil-logħob tal-azzard, jiġifieri jiena niftakar in-nanni tiegħi wara l-ikla ta' nofsinhar jilagħbu il-Trentun bil-flus. Jiġifieri jekk inti tesaġera u taqbes il-limitu, it's considered as gambling as well. Jiġifieri il-logħob tal-azzard minn dejjem kien magħna. Illum il-ġurnata il-lenti fuq l-attività hija ikbar milli kienet qabel, l-ambjent huwa aktar regolarizzat, jien ngħiduha kif inhi. Għandek il-regolatur ewlieni li huwa l-MGA, il-Malta Gaming Authority, fejn ix-xogħol tagħha tal-awtorità hija aktar fuq player protection, xiġifieri, li inti għandek middle person li hija l-awtorità bejn il-ġugatur li għandu complaint jew dispute ilment ma' operatur tal-logħob. That's player protection. Imbagħad għandek il-compliance. Jaraw li inti kull operatur tal-logħob li għandna il-fuq minn 300 u Malta u il-fuq minn 200 post ħanut tal-logħob ta' National Lottery, biex noħolqu daqsxejn kuntest tal-logħob tal-azzard ta' Malta, hemm ammont. Ġifieri aktar jridu noqogħdu attenti. Dawn il-ħwienet li qed issemmi semmejt li 300 u 200. Iva għandek il-fuq minn 300 operatur liċenzjat u Malta. Dawk suppost huwa legali taħt 18-il sena. Yes. U hemmhekk
hemm regolazzjoni dwar regolamenti dwar Operatur tal-logħob li kif qed huwa B2C li jipprovdi l-logħbiet il-ġukaturi huwa obbligat bil-liċenzja li l-ewwel ħaġa jipprovdi ambjent sikur. Tu jara li l-KYCs tiegħu huma up to date u tri jipprovdi wkoll dawk li nsejħulhom għodot ta' responsabilità. Deposit limit, wagering limit, li l-ġukaturi kollu timeouts. Għandhom ċertu regolamenti. Iva, u importanti li jimxu magħhom. U l-istess jgħod għal l-operaturi li jmexxu l-logħob tal-azzard fuq l-art, ġifi casinos, swali tat-tombla, li inti biex tagħmel tombla llum il-ġurnata tittara li tkun liċenzjata mal-awtorità ukoll. Jiġifieri iva, regolamentazzjoni qiegħda hemmhekk. Ix-xogħol tal-fondazzjoni jisma' aktar il-karba tal-ivvizzjat. Jiġifieri aħna xogħolna hu li nipprovdu għarfien hemm barra rigward ir-responsabilità li hemm barra hemm eluf ta' ġukaturi li jilagħbu b'responsabilità u jattwaw l-għodot ta' responsabilità u jimxu mal-limiti. Imma mbagħad ikun hemm persuni anke jekk ikunu fil-minoranza b'xi mod jew ieħor jiżgarraw u sta l-fondazzjoni li tipprovdi s-support meħtieġ. U aħna ta' min nieħdu l-opportunità Kayne għaliex ovvjament illum l-aħħar darba ħaltaqgħu għax issa mmorru għas-sajf illi s-sajf intom għalkemm ovvjament kulħadd jew xi naqra break. Jekk xi ħadd għandu bżonnkom xorta ħajsibkom il-Gaming Responsible Gaming Authority qed hemmhekk, ġifieri ċemplu għamlu kuntatt u b'xi mod jew ieħor ħassibu dejjem professjonisti li ħajjinu lilkom u l-familja tagħkom jekk ikun hemm bżonn. Kayne, grazzi. Grazzi lilek. Is-sajf tajjeb lilek il-familja kollha. L-istess. Jalla nirrilassaw ftit vera. Għandna bżonn issa xi sħana bdejna ngħidu li qed tajjib. Għandna bżonn. Insellimlek u nirringrazzjak. Grazzi lilek, Steph. Mela, lejjew nersqu naqra law għaliex